Aħna rridu nġibu l-aqwa interess ta' pajjiżna u tal-familji l-ewwel u qabel kollox. Dan għaliex is-saħħa pubblika spiċċat marida bil-korruzzjoni. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jindirizza attività politika f'Għawdex. Mill-oppożizzjoni aħna disposti illi nġibu l-aqwa interess ta' pajjiżna l-ewwel u qabel kollox. Immorru jew jiġi magħna il-gvern biex lil dawn il-barranin li għadhom qed jisirqulna. Ngħidulhom isma', mhux tridu iktar, imma wafqu kollox u ħalsuna lura kull solt li aħna ħriġna u tiegħu ma ħadna xejn. Adrian Delija qal li għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex Vitals kienu wedu l-faċilitajiet kollha għal sptar modern bl-aqwa servizzi, iżda minn dan kollu ma sar xejn. Għal dan il-kuntratt skandalus li seraq lil poplu 240 miljun euro huma responsabbli Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Edward Cicluna. Għalhekk Adrian Delija qal li jekk ma jitwaqqafx dan il-kuntratt, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kabinett kollu jkun personalment responsabbli għal din l-akbar serqa fl-istorja ta' pajjiżna. Adrian Delija qal li fl-armata kif ukoll fil-korp tal-pulizija inbidlu r-regoli tal-ingaġġ biex il-gvern jaqdil il-ftit. Dan wassal biex il-fiduċja fil-korp qed tmajna u l-iżżet li huma demoralizzati huma l-pulizija onesti. Il-Gvern Laburista għadu siket dwar fiex wassu l-investigazzjonijiet dwar l-iskandi li ġew żvelati mill-medja u kif uffiċjali tħallew jirriżenjaw mill-korp kontra regoli u liġijiet. Irridu ninvestigaw għalfejn il-Ministru li suppost huwa direttament u politikament responsabbli għal korp għażbiss jaf illi għandu dik ir-responsabilità. Għażbiss huwa denju illi jerfa dik ir-responsabilità. Però madu bħall-oħrajn kollha illi huma mċabsin, illi huma imdaħlin f'ċiriki kriminali, illi kienu parteċipi għal dak illi qed naraw f'pajjiżna illi wassal li kisser ir-reputazzjoni tagħna, imma hemm jiffurmaw parti mill-gvern ta' Robert Abela. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-gvern falla fis-separazzjoni tal-iskart u minflok irrid li jkunu l-bdiewa li jbatu biex jeħdilhom l-art sabiex ikabbar il-landfill fil-Matab. Il-prodott agrikolu tagħna xogħlu frott ir-raba Maltija Wawċija dal-gvern ħalef illi jirdu. Tajdu li nġifri mbagħad il-kustjoni tal-iskart mela il-gvern falla b'mod assolut f'dak li huwa l-maniġġar tal-iskart. Falla. Adrian Delija ringrazzja lil Marta Sportelli għal-ħidma tagħha fil-partit u fil-Parlament u awgurali li tkompli bil-ħidma tagħha fl-istess partit. U għatem jgħid li l-Partit Nazzjonalista jinsab għaddej bir-riforma u tiġdid fejn fetaħ il-bibien tad-diskussjoni beraħ. Din ir-riforma mhux biss se ġġib tibdil fl-istatut imma tiġdid li jwassal biex il-Partit Nazzjonalista jsir dejjem aktar il-partit tan-nies u jkun il-vuċi tal-familji Maltin u Għawċin.